Ili 15-il sena prattikament ma nagħmel programmi għat-tfal. L-aħħar programm li għamilt għat-tfal kien Minibugs. Qabel xejn nixtieq ngħid. Bħala puppeteer dejjem ħdimt waħdi, b'żewġ idej jew bit waħda. U qatt ma ħdimt bi script. Għalfejn tgħidulhom hekk Mini? Għax kien hemm inħasibni gidi. Issa waqgħet Stilla meta avviċinawni x-Sharpshoot Media b'dan il-proġett. Ma bli, inti kif spiċċajt f'dan razzett? Konta niddej daru. Kont naqaxettiku jekk kienix ħankun kapaċi naħdem ma' grupp ta' nies, jekk kienix kapaċi naħdem bi script. Jekk trid torqod hawn. Jekk fadal iż-żmien li Tony jagħmel programm ta' tfal ieħor. Insomma, daw l-emozzjonijiet kollha kont bej ħaltejn ngħidx le jew iva. Però nista' ngħid illi daqs kemm jien happy u kuntent illi qed naħdem magħkom bħala diretturi, il-crew tal-Ġen professjonali ħafna, grupp ta' puppeteers li qed naħdem magħhom. Qegħdin vera grupp ħelu isna familja. U diġà qed inħossni close magħhom u diġà nħoss li qed nimmissjhom għaliex wara l-kwinti tħaqna, ħdimna u kien żgur ikun ta' dispjaċir għalija kieku għatle. Xaħna sbieħ, għal-kuluri msewwin. Għal kull min iħobb il-lingwa tagħna huwa importanti illi il-Malti nżommu ħaj. U apparti minn dan kollu, dan se jkun pjattaforma illi żgur se tieħu pjaċir tara. Jien dejjem fast fuq il-kuluri, anke meta kont nagħmel Minibugs, u dan mhux se jkun nieqes mill-kuluri, mhux se jkun nieqes mill-viżwal sabiħ u professjonali li kapaċi joffru Sharpshoot Media.